Inġbarna hawn il-lejla f'dan il-lejl tar-rigali, il-lejl ta' doni, biex nagħmlu mill-Knisja tagħna il-Knisja Għawċija ċenaklu. Kif Marija flimkien mal-Apostli kienet miġbura fit-talb fl-istennija tal-Ispiritu Santu, hekk ukoll illum ejjew nagħmlu minn dan l-imkien qaddis il-post fejn l-Ispiritu Santu jerġa' jiġi fina u jġeddidna u jimlina bħeġġa kif darba mela lill-Apostli. Huwa l-Ispiritu li jorbotna flimkien u jimlina bil-grazzja ta' Alla. Għalhekk matul niċ-ċelebrazzjoni ser jieħdu sehem rappreżentanti mill-parroċċja kollha u persuni li għadhom kemm irċivew xi sagramenti. Niftakru u nsellmu wkoll il dawk li qed isegwuna minn fuq il-mezzi soċjali. Inqumu bil-wifqa minn fuq il-karti tal-kant insibu flimkien l-ewwel innu Veni Lumen. Veni Lumen,
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. L-att penitenzjali ser isir bit-traxxix bl-ilma, it-tifkira tal-mamudija. Għal kull invokazzjoni u mwieġbu glorja lilek mulej. Ħuti Eżis, fit-tmiem il-50 jum tal-Għid u fl-istennija tad-don tal-Ispiritu Santu nitolbu lill-Alla biex dan l-manbirek li se nroxxu fuqna iġeddet fina il-grazzja tal-mamudija. Nitolbu fi skiet. Tkun imbirek u Alla ħallieq li fl-ilma u fl-Ispiritu Santu tajt forma u wiċċ lid-dinja kollha. Glorja lilek mulej. Tkun imbirek u Kristu li minn ġembek miftuħ fuq is-salib ħriġt lajn tas-sagramenti tas-salvazzjoni tagħna. Glorja lilek mulej. Tkun imbirek u Spiritu Santu li mill-ġuf tal-mamudija tal-Knisja erġajt wellitna bħala ħolqien ġdid. Glorja lilek mulej. U Alla li tista' kollox, naddafna minn ħtijietna. U bis-saħħa ta' din l-Ewkaristija għamel li jkun jistħoqilna sehem fil-mejda tas-saltna tiegħek fis-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Ħuti Eżis, ejjew nisimgħu b'qalb miftuħa il-kelma tal-ħajja. Fil-ġrajja ta' Babel, il-gburija tal-bniedem bla Alla iġġib it-taħwit. Li ma taħwit ġie mirbuħ mill-ispirtu tal-għaqda. Nisimgħu kif il-poplu meħlus mill-jasar jintrabat pat għaddejs ma' Alla li jinżel fuq il-muntanja Sinaj fis-sinjal tan-nar. U kif l-istess poplu mejjet u bla tama fl-eżilju jirċievi l-weda ta' nifs ġdejt u ta' qawmien għal ħajja ġdida. Fl-aħħar, permezz tal-profeta li fil-bidu tar-randan stedinna nċartu qlubna Alla jwiet lil qaddejja kollha tiegħu id-don tal-Ispirtu. Nisimgħu dak li Alla għamel mal-poplu tiegħu u nitolbu li l-Ispirtu Santu iwassal fit-tmiem l-opra li hu beda fina. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. L-art kollha kienet il-sin wieħed u kliem wieħed. Meta l-bnedmin telqu mill-vant, sabu wita fart sinar u baqgħu hemm. U qalu wieħed lill-ieħor: ejjew nagħmlu l-madum u naħmuh sewwa. U l-madum kienu jużawh flok il-ġebel u l-qatran flok it-tajn. U reġgħu qalu: ejjew nibnu belt għalina u torri
bil-quċċata tiegħu tilħaq ismewwiet u nagħmlu isem għalina, ħalli ma nixterdux mal-wiċċ kollu tal-art. U il-mulej niżel jara l-belt u t-torri li kienu qegħdin jibnu il-bnedmin. U il-mulej qal: Arrom, poplu wieħed u l-sin wieħed għal-jom il-koll. U dan għadu l-bidu ta' xogħolhom. Issa kull ma jiġihom f'rashom xejn ma jaqtalhom qalbhom. Ejja ħa ninżlu u nħabblulhom il-sinhom ħalli ma jifmux il-sin xulxin. U l-mulej xerridhom minn hemm għal fuq wiċċ l-art kollha u waqfu mill-bini tal-belt. Għalhekk bdew isejħula Babel għax hemm ħawwat il-mulej il-sin l-art u minn hemm xerridhom il-mulej mal-wiċċ kollu tal-art. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Assan minn kantaw ħin il-ġensi il-mulej u Alla tiegħu. Il-mulej ixejjen il-femiet tal-ġnus, ifixkel l-ħsibijiet tal-popli, imma l-fema tal-mulej tibqa' għal dejjem minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Ħini il-ġens lill-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li jważel b'wirt tiegħu. Mill-għoli ta' smewiet iħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. Bil-post fejn jammar jistħarreġ fuq dawk kollha li jgħixu fuq l-art u jsawwar il-qalb ta' kull wieħed u jaraf emilhom kollu. Inqumu bil-wifqa. Nitolbu. Sawwab fuqna u missier l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex il-bnedmin kollha jfittxu dejjem l-għaqda ta' bejniethom. Iwarbu għal kollox kull firda ta' razza u kultura. L-art kollha ssir familja waħda u kull irsien jistqar li Ġesu u l-mulej u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè tala ħdejn Alla u l-mulej sejjaħlu mill-muntanja u qallu: Dan għid lil dar Ġakob u għarraf lill-uliet Iżrael. Rajtu intom x'għamilt lill-Eġizzjani u kif lilkom ġarrejtkom fuq il-ġwienaħ tal-ajkli u ressaqtkom lejja. Issa, jekk tisimgħu leħni u żommu l-patt tiegħi, intom tkunu l-wirt tiegħi minn fost il-popli kollha, għax l-art kollha tiegħi. Intom tkunu għalija saltna ta' qassisin u ġens qaddis. Dan hu l-kliem li tgħid lill-uliet Iżrael. Imbagħad Mosè mar jsejjaħ lix-xjuħ tal-poplu u qegħdilhom qudiemhom dan il-kliem kollu li jordnalu l-mulej. U l-poplu kollu wieġeb leħen wieħed u qalu: Kull ma qal il-mulej aħna nagħmluh. Fit-tielet jum mas-sebb kien hemm rat u beraq u sħab oħxon għatta il-muntanja. Instama wkoll iż-żarżir qawwi ta' tromba u trijet il-poplu kollu fil-kamp. Mosè ħareġ il-poplu mill-kamp biex jiltaqgħu ma' Alla u waqfu f'riġlejn il-muntanja.
il-muntanja tas-Sinaj bdiet tiddaħħan kollha kemm hi, għax niżel fuqha l-mulej fin-nar. Id-duħħan beda tiela l fuq bħad-duħħan ta' forn u l-muntanja kienet titeżżes kollha. Kull ma jmur id-daq tat-tromba kien dejjem jitqawwa. Imbagħad kellem Mosè u Alla wieġbu brada. U niżel il-mulej fuq il-quċċata tal-muntanja tas-Sinaj u l-mulej sejjaħ lil Mosè biex jitla' fuq il-quċċata tal-muntanja. Il-kelma tal-mulej. Irrodu ħajl l-Alla. Għas-salm inkantaw it-tiba tal-mulej ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha imbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. U li jaħfer dnubitek kollha, ifejja il-mar tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tjieba u l-ħnina. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha u għarraf lil Mosè il-ħsieb tiegħu l-emejjel tiegħu lill-ulied Iżrael. Imma t-tjieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu u s-sewwa tiegħu ma' wlied uliedhom, ma' dawk li jħarsu l-patt tiegħu u jiftakru fil-preċetti tiegħu u jħarsuhom. Inqumu bil-wifqa. Nitolbu. O Alla tal-patt il-qadim u l-ġdejt li fuq il-muntanja mqazza tas-Sinaj u fl-inżul tal-ispirtu tiegħek narejt il-50, għarraft lilek innifsek permezz tan-nar. Eqret f'ħuġġieġa nar il-ħażen tagħna u waħraq il-mibeda u l-armi tal-mewt. Kebbes fina l-fjamma ta' mħabtek biex Iżrael il-ġdejt, miġbur minn fost il-popli kollha, jilqa' bil-ferħ il-liġi eterna ta' mħabtek bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien ġiet fuqi id il-mulej u ħaditni fl-ispirtu tal-mulej u qeditni f'nofs il-wied. Dan kien miżgħud bl-Adam. Huwa għaddieni dawra mejt madwarhom u kien hemm kotra kbira mxerta mal-wied u kienu kollha nixfa qoxqox. U l-mulej qalli, o bniedem, jista' dan l-Adam jerġa' jieħu l-ħajja? Jiena weġibt, Sidi mulej, dan inti tafu. U qalli, ħabbar lil dan l-Adam wejdlu, u Adam niexef, isma' l-kelma tal-mulej. Hekk qal Sidi l-mulej, ara, jien se nġib fik ir-ruħ, inti terġa' tgħix. U nqiegħed fik in-nervi,
u ntellalek il-laħam u niksik bil-ġilda u nqiegħed fik ir-ruħ u inti terġa' tgħix u tkun taf li jiena il-mulej. Imbagħad ħabbart kif ordnali u jiena u nħabbar nista' ma ħoss u wara l-għadam tqanqal u kollha bdew resqin lejn xulxin, għadma lejn għadma. Jien ħarist u wara ġew fihom in-nervi, telalhom il-laħam, fuqhom infirxet il-ġilda, imma nifs ma kienx hemm fihom. U qalli, ħabbar lir-ruħ, ħabbar u bniedem u wejt lir-ruħ. Hekk qal Sidi l-Mulej, ejja ruħ mill-erba' tirjieħ tad-dinja onfoħ fuq dawn il-mejtin ħalli jerġgħu jieħdu l-ħajja. Jien ħabbart kif ordnali u r-ruħ daħlet fihom u reġgħu ħadu l-ħajja u waqfu fuq riġlejhom, eżerġitu kbir fuq l-kbir. U qalli, u bniedem, dan l-għadam huwa d-dar kollha ta' Iżrael. Ara, huma jgħidu nixef għadamna, it-tama tagħna qabet, inqridna l-kollox. Għalhekk ħabbrilhom wejdilhom, hekk qal Sidi l-Mulej, ara, jien niftaħ l-oqbra tagħkom poplu tiegħi u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena il-Mulej, meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom, poplu tiegħi. U jiena nqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqedkom fartkom u tkunu tafu li jiena il-Mulej. Hekk qed u hekk nagħmel. Oraklu tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Rodu ħaj lill-Alla, assal min kantaw oħloq fija qalb safja u Alla. Ikollok ħniena minni, o Alla, fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħniena tiegħek, ħassar tijieti, aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Int li tħobb bil-qalb sinċira, għallimni l-erf fil-fond ta' qalbi, roxni bl-ilma u nissaffa, aħsilni u aktar missilx nibjat. Oħloq fija qalb safja u Alla, u spiritu qawwi ġeddet fija, la twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispiritu qaddis tiegħek. Salvazzjoni tiegħek u bi spiritu qalbini wettaqni, lil midinbin nagħllem triqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Inqumu bil-wifqa. Nitolbu. U Alla missier u ħalliq ta' kollox. Onfuħ fuqna dak in-nifs tiegħek li fil-bidu tad-dinja kien jittajjar fuq wiċċ l-ibħra biex qalbna u moħħna ikunu dejjem mimlija bik u dakinhar ta' tmiem il-mixja tagħna fuq din l-art tqajjem lil ġisimna għal ħajja bla tmiem bi Kristu Sidna. Amen.
insewwa bl-ispirtu tiegħi fuq il-qaddejja kollha tiegħi. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġoel. Dan jgħid il-mulej. Jien insewwa bl-ispirtu tiegħi fuq il-ħlejjaq kollha. U li jitkom iħabbru subien u bniet. Ix-xjuħ tagħkom ikollhom ħolm. Iż-żgħażagħ tagħkom jaraw viżjonijiet. U imqar il-qaddejja irġiel u nisa, insewwa bl-ispirtu tiegħi f'dawk il-jiem. Fis-sema u fl-art nuri sinjali, demm u nar u kolonni ta' duħan. Ix-xemx tinbidel fid-dlam u l-qamar f'demm. Qabel ma jasal jum il-mulej, kbir u tal-biża'. U kull min isejjaħ isem il-mulej jinħeles, għax fuq il-muntanja Sion ikun hemm is-salvazzjoni kif qal il-mulej. U f'Ġerusalemm jibqgħu xi wħud lill-mulej isejjaħ. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħaj lill-Alla, għas-salm inkantaw ibgħat l-ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Birek ruħ tiegħi il-mulej, mulej Alla tiegħi, int kbir bil-bosta. Bis-seb u bil-ġmiel int imlibbes, bid-dawl bħal mantell int imkebbeb. Kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek mulej, kollha bl-erf int għamilthom, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek, birek ruħ tiegħi il-mulej. Minnek jistennew il-ħlejjaq kollha li tagħtihom ikilhom f'waqtu. Inti tagħtihom u huma jiġbru, tiftaħ idejk u jiġbgħu bil-ġid. Jekk tiħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru. Malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u int iġġedded il-wiċċ tal-art. Inqumu bil-wifqa. Nitolbu. Għati widen mulej għas-sejħa tal-Knisja tiegħek. Maquda f'talba waħda f'din is-sara qaddisa. Sawwab fuqha l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Ħajdawwa l-imħuħ ta' daw kollha li twildu mill-ġdid bil-mamudija biex jagħtu xhieda profetika bi Kristu Sidna. Amen. Gloria lill-Alla fil-oli ta' smewit. If
Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tridna niċċelebraw il-misteru kollu tal-Eid bħala festa waħda kbira matul iż-żmien qaddis ta' 50 jum. Għamel li l-ġnus imxerda kull wieħed bil-sin għalih, bil-grazzja tiegħek jingħaqdu bejnietom fl-istqarrija waħda ta' ismek, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Fl-ittra lir-Romani, San Pawl ħeġġiġna sabiex nistennew u nittamaw bis-sabar il-miġja tal-Ispirtu Santu fina, fil-waqt li fil-Vanġelu Kristu jwiet lotja tal-Ispirtu Santu li hu bħal ilma ħaj. Nisimgħu. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu s'issa jitniet bluġieħ tal-ħlas, u mhux hu biss, imma wkoll aħna li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitnedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' awliet, il-fidwa ta' ġisimna, aħna salvi bit-tama. Meta wieħed jara l-ħwejjeġ li jkun it-tama, ma tkunx aktar tama, għax kif jista' wieħed jittama l-ħwejjeġ li ġa jkun ra. Imma dak li qegħdin nittamaw, jekk maħniex narawh, qed nistennewh bis-sabar. Hekk ukoll l-Ispirtu, min-naħa tiegħu, jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna, għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss,
imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu, bit-tnejjid li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla li l-ħarsa tiegħu tinfet il-qlub, jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu. Bit-talb tiegħu jidħol għall-qaddisin skont ma jrid Alla. Il-kelma tal-mulej. Ir-rodu ħaj lill-Alla. Spiritu Santu imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek. Il-mulej ma'kom. Għarri mill-Evangelium għaddes kont San Ġwan. Fl-aħħar jum tal-festa, il-jum l-aktar solenni, Ġesu qam jgħid bleħenoli. Min jieħdu l-għaċ jiġi għandi u jixrob. Kif tgħid l-Iskrittura, min jemmen fija, minnu joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj. Dan qalu għall-Ispirtu li kellhom jirċievu dawk li jemmnu fih, għax l-Ispirtu kien għad ma natalhomx billi Ġesu kien għadu ma ġiex igglorifikat. Il-kelma tal-mulej. Għadna kif smajna l-Vanġelu, Ġesu fl-aħħar tal-festa tas-Sukkot, waħda mill-festi importanti li kellhom il-Lowt, il-festa tal-Irejjex, il-Vanġelu ta' San Ġwan jgħidilna għaja tajta kbira. Kif in it-traduzzjoni tal-Malti ma toħroġ daqshekk qawwija, imma għaja tajta kbira. U żgur li kien hemm ġemma kbira ta' nies. U l-għajta li jgħajjeġ kienet. Intom bil-għaġġ u jien nista' naqtalkom dan l-għaġġ. U naħseb Ġesu meta qiegħed jgħid lil dawn in-nies u lilna illi aħna bil-għaġġ naħseb illi qiegħed jolqot il-musmar fuq rasu. Naħseb li Ġesu lil kull wieħed u lil kull waħda minna qiegħed jaqrana f'qalbna. Qiegħed jgħidilna lil kull wieħed u kull waħda minna illi qegħdin f'sitwazzjoni ta' bżonn. Li kull wieħed u kull waħda minna għandna d-diffikultajiet tagħna tal-ħajja. Diffikultà f'relazzjoni, diffikultà ta' saħħa, diffikultajiet ekonomiċi, diffikultà ta' preokkupazzjoni fuq uliedna, diffikultà ta' preokkupazzjoni fuq il-futur tagħna. Għandna diversi diffikultajiet x'inresqu lil-mulej Ġesu, x'nofrulu lil-mulej Ġesu. U għandna diversi diffikultajiet illi fuqhom nixtiequ nitolbu l-għajnuna u l-qawwa tal-Ispirtu Qaddis. Għandna diversi bżonnijiet illi minħabba fihom il-kol kemm aħna nixtiequ ngħidu l-għajta
ejja Spiritu Santu, ejja Spiritu Santu. Kif qalilna San Pawl, il-kol kemm aħna nitnedu fina nfusna. Forsi mhux dejjem nesprimu dan il-bżonn ma' kulħadd. Ħafna drabi ngħixu s-sitwazzjoni ta' diffikultà weħidna fil-qalb tagħna. Xi drabi jirnexxilna naqsmuha ma' xulxejn, naqsmuha ma' ħabib, ma' ħabiba, naqsmuha ma' saċerdot, jew ma' persuna li naħsbu li tista' tgħinna. Imma l-kol kemm aħna għandna din it-tnejda fina nfusna. Il-kol kemm aħna għandna il-bżonnijiet tagħna, ix-xewqat tagħna, n-nixfa tagħna, illi fuqhom il-lejla nixtiequ nitolbu bil-qawwa ejja Spiritu Santu. Il-qari li smajna jitkellem dwar l-istorja tal-bniedem, l-istorja tagħna, l-istorja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Jurina l-ewwel qari illi l-problema l-kbira tagħna, il-ktib tal-Ġenesi, l-istorja ta' Babel, it-torri ta' Babel. Il-problema l-kbira tagħna hi meta aħna nfittxu lilna nfusna. U ħafna drabi nispiċċaw biex nitelgħu minn fuq dar ħaddieħor biex inwarbu minn gbejna lill-oħrajn ħalli nkunu nistgħu ngħaddu aħna. Ejjew nagħmlu torri biex nagħmlu isem fuq l-art. Hekk qalu dawn in-nies ta' Sinar, tal-art ta' Sinar. U din lajta ta' dawn in-nies għadha tidwi fil-moħħ u fil-qalb tiegħi, fil-moħħ u fil-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna. U meta nħalluha toħroġ din lajta, ejjew nagħmlu torri ħalli kulħadd ikun jaf bina, ħalli nsiru aħjar minn ħaddieħor, ħalli nikmandaw fuq ħaddieħor. Meta din lajta nħalluha tiġri bina, nispiċċaw mhux biss biex inġelu lil min ibati madwarna, imma nispiċċaw biex aħna stess ninqatu għalina, aħna stess imbatu fil-qalb tagħna, aħna stess noħolqu madwarna dabjen ta' solitudni. U din tiġri f'ħajjitna. Meta l-bniedem ifittex lilu nnifsu, jista' jiġri fil-familja, jista' jiġri f'raħal, jista' jiġri f'pajjiż. Meta nibdew nfittxu lilna nfusna, noħolqu dwaben kbar madwarna ta' solitudni u ta' dwejjaq, ta' inkwiet fil-fond tal-qalb. Għal din id-diffikultà, il-ktib tal-Esodu jirrispondi bir-rigal blotja tal-Iskrittura. L-Ispirtu ta' Alla jista' jkun fina, jista' jkun f'moħħna, jista' jkun f'qalbna, meta aħna nilqgħu il-kelma tal-Alla. U jippreżentalna il-ktib tal-Esodu il-ġrajja ta' meta Alla niżel fuq l-olja tas-Sinaj, fuq il-muntanja tas-Sinaj. U fuq il-quċċata tagħha jagħti dan ir-rigal il-kbir tal-kelma tal-Alla. Il-Lowt kienu jiċċelebraw ukoll il-festa ta' Pentekoste. Mhux kif niċċelebrawha aħna. Aħna niċċelebraw id-don il-kbir, id-don tal-Ispirtu ta' Alla. Din ir-regola, din id-direzzjoni, dan Alla li qiegħed fil-qalb tagħna. Imma l-Lowt kienu jiċċelebraw ir-rigal tat-Toraħ. Ir-rigal tal-kelma li Alla jagħti lil Mosè, l-10 mandamenti, l-10 kelmiet. U hemm midrax gustos li nixtieq naqsmu magħkom il-lejla għax inħossu li jista' jagħtina ħafna dawl. Il-midrax mhux ħajr tifsir popolari tal-ġrajiet tal-Iskrittura. U wieħed minn dawn il-midrax jirrakkonta kif Mosè lejlet il-ġurnata li Alla kellu jinżel fuq l-olja tas-Sinaj biex jagħti dan ir-rigal tal-kelma li kienet tant importanti għall-Lowt li jaqdithom flimkien u għamlithom poplu huma u ħerġejn mill-art tal-Eġittu kif kienu mxerdejn mifruxejn mingħajr direzzjoni. Lejlet dik il-ġurnata Mosè ordna lin-nies biex imorru jorqdu kmieni fit-tinet. Ħalli l-għada jkunu preparati, ħalli jqumu kmieni biex ikunu jistgħu jilqgħu ir-rigal, id-don tal-kelma. Imma jirrakkonta dan il-midrax din l-ispjegazzjoni, tirrakkonta kif il-poplu kollu baqa' rieqed fit-tinet, baqa' rieqed. U Alla der fuq il-muntanja ta' Sinaj u ma sab lil ħadd ħlif lil Mosè. U Mosè kellu jagħmel l-isforzi tiegħu kollha biex iqajjem lil poplu. Biex il-poplu jkun jista' jqum ħalli jgawdi minn dan ir-rigal kbir id-don tat-Toraħ.
U ħafna drabi jista' jiġri l naħna wkoll bħal poplu ludi. Jista' jiġri l naħna wkoll li ma narfux il-kobor, is-sbuħija, il-bżonn li għandna tal-Ispirtu Qaddejs. U minħabba dan il-midrax, minħabba din l-istorja, fl-eluq ta' Pentekoste, ġifri fil-50 jum wara il-Pesaħ wara lejt, il-lut għandhom tradizzjoni sabiħa ħafna u x'inhi din it-tradizzjoni. Illi jagħmlu l-lejl bejn id-49 ġurnata u l-50 ġurnata imqajmejn il-lejl kollu jaqraw u jistudjaw l-iskrittura, jaqraw u jistudjaw it-Toraħ. Għalli ma raġuni biex ipattu għal missirjietom li dakinhar li jirċevew dan ir-rigal kbir għax ma kienux jafu l-kobor isbuħija ta' dak li kienu qegħdin jirċievu daw baqgħu reqdejn. U forsi aħna lek qegħdin hawn il-lejla biex nagħmlu din il-velja, biex aħna wkoll nibqgħu ftit imqajmejn jew aħjar ninġabru ftit iktar fit-talb, fis-sejħa tagħna lill-Ispirtu Qaddejs, ejja Spiritu Santu. Forsi għax bil-mod il-mod qegħdin nippruvaw nindunaw bi-sbuħija, bit-tjubija, bil-valur, bil-kobor ta' dan ir-rigal tal-Ispiritu Santu. Eżekiel, dik ix-xena sabiħa ta' dan il-Adam li jinġabar jingħaqad flimkien u jerġa' jsir ġisem. Jieħu fuq in-nervi, jieħu fuq il-ġilda, imma jkun jonqsu n-nifs. U jitlob il-profeta lill-Alla, min se jagħtih in-nifs lil dan il-Adam niexef, min se jagħtih in-nifs lil dan il-ġisem mejjed. U Alla jirrispondi, ejja Spiritu mill-erba' tirjieħ tad-dinja u għati il-ħajja lil dan il-Adam niexef. Iġbor il-poplu għaqdu flimkien, iġbor il-bniedem u għamlu wieħed, tħallih xiktar sparpaljat, mifrux, imxerret kif inhu, ma jafx x'irid jagħmel bħajtu. Iġbru lill-bniedem, iġbor lill-bnedmin flimkien, iġbor il-pajjiżi flimkien. Kif ġbart u Spiritu Qaddejs ta' Alla li l-poplu mxerret u mifruċ mill-art tal-eżilju, mill-art ta' Babilonja. U fl-aħħar qari l-profeta Ġoel jimmaġina li l-kol kemm aħna mimlijejn imqawwijin b'dan l-Ispirtu insiru profeti. Għandu espressjonijiet tas-sew sbieħ il-profeta. L-anzjani jibdew joħolmu. Is-soltu l-anzjan mhux joħlom iħares lejn il-futur, imma jgħix bin-nostalġija ta' dak li ġara, jgħix il-passat, jew jgħix bis-sens taħtija tal-iżbalji li jagħmel. Imma meta jiġi l-Ispiritu ta' Alla, l-anzjan ix-xieħ jibda joħlom, jibda jħares lejn il-futur. Iż-żgħażagħ ikollhom il-viżjonijiet, ikollhom is-sens ta' direzzjoni. Kemm għandna bżonnu dan l-Ispirtu Santu, kemm għandna bżonnu l-Ispirtu Qaddejs ta' Alla f'dinja fejn kull ma jmur lill-anzjani qiegħda trekkinhom f'kantuniera, lill-anzjani qiegħda tpoġġihom u tipparkjawhom f'post fejn ħafna drabi jħossuhom nieqsa mir-rispett u mill-istima wara l-ħidma, wara x-xogħol li jkunu għamlu għal ħajjithom kollha biex aħna nistgħu ingawdu dak li aħna għandna llum. Kemm għandna bżonn li ż-żgħażagħ tagħna jkollhom viżjoni, jkollhom sens ta' direzzjoni f'dinja fejn it-tixrejt, fejn in-nuqqas ta' ċertezza, fejn id-diffikultà tal-futur, l-inċertezzi dwar se jiġri, igerfxu u jfixklu il-moħħ taż-żagħżugħ tant li ġaluh jgħix u jipprova jisfrutta u jgawdi mill-aħjar li jista' il-mument preżenti għax kważi kważi għada ma jafxux ser jasal. Kemm għandna bżonnu dal-Ispirtu Qaddejs ta' Alla. Kemm għandna bżonn aħna wkoll nagħmlu tagħna il-karba ta' Ġesu, l-ajta ta' Ġesu. Kemm għandna bżonn kull wieħed u kull waħda minna nersqu aħna wkoll lejn il-mulej Ġesu ħalli jimlina bl-Ispirtu tiegħu u jagħtina din l-enerġija
dan l-entużjażmu li għandna bżonn aħna bħala Kristjani, kemm għandna bżonn aħna s-saċerdoti, kemm għandna bżonn tal-Ispirtu Qaddejs biex fina jerġa' jġeddet id-don tal-ordinazzjoni, biex fina jerġa' jġeddet id-don tas-sejħa, ħalli nkunu verament disċipli veri ta' Ġesu u missjonari apostli tiegħu fost il-poplu. Kemm għandna bżonn il-kol kemm aħna poplu ta' Alla dan l-Ispirtu Qaddejs ta' Alla, mod speċjali fi żmien fejn li tkun nisrani kull ma jmur qiegħda ssejr eċċezzjoni, li tkun nisrani kull ma jmur qiegħda ssejr affari tal-minoranza, li tkun nisrani kull ma jmur qiegħda ssejr il-partikularità dak li mhux tas-soltu. Ejjew nitolbu lill-Ispirtu Qaddejs biex jagħtina din il-qawwa li tant għandna bżonn. Ejjew il-lejla nkomplu ma' din it-talba illi jagħmlu l-antiki, l-missrijiet antiki, illi jagħmlu fl-Antik Testament, li jagħmlu l-missrijiet antiki tal-Knisja, li jagħmlu l-ewwel insara. Ejja Spirtu Qaddejs, imlina bil-qawwa tiegħek, ejja Spirtu Qaddejs, imlina bid-doni tiegħek. Għandna bżonnok tassew. Ejja Spirtu Qaddejs fil-familji tagħna, ejja Spirtu Qaddejs fil-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna. Nistqarru flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'ulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Nisel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seħħa tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzu Pilatu mitu difnuh. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispirtu Santu u lej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li huma qiju mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, istqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Alla l-missier ġabar il-knisja tiegħu permezz ta' ibnu Ġesu Kristu u bloti tal-Ispirtu Santu b'xhieda ta' ferħ li tolbuh u ngħidulu ibat l-Ispirtu tiegħek mulej flimkien. Ibat l-Ispirtu tiegħek mulej. Ibat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuq l-isqaf tagħna u imlih bid-doni tiegħek sabiex jara fimexxi d-djoċesija u ċija skont ix-xewqa u r-rida tiegħek nitolbu. Ibat l-Ispirtu tiegħek mulej. Inti ssejjaħ l-insara kollha li ħadu ma' mudija waħda u tridhom jingħaqdu ġemma waħda fl-Ispirtu. Għamel li dawk kollha li rċevew il-fidi jkunu qalb waħda u ruħ waħda bejniethom nitolbu. Ibat l-Ispirtu tiegħek mulej. Intrid li d-dinja kollha timtela bl-Ispirtu tiegħek. Għamel li l-bnedmin kollha jaħdmu id fit biex jibnu id-dinja fuq il-ġustizzja u l-paċi nitolbu. Ibat l-Ispirtu tiegħek mulej. Inti ġeddet kollox bl-Ispirtu tiegħek fejjaq lill-morda tagħna eħles id-dinja mill-gwerer farraġ l-imniktin u għati l-għajnuna tiegħek lil kulħadd nitolbu. Ibat l-Ispirtu tiegħek mulej. U Alla, għatina l-Ispirtu tiegħek ħalli jgħajjad f'qalbna Abba missier u jallimna nitolbu kif imiss b'fiduċja sħiħa fit-tjubija tiegħek
bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Issa war li smajna l-kelma ta' Alla, ejjew intellew l-offerti tagħna u magħhom intellew lilna nfusna bħala offerta lil Alla biex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu nkunu tassew xhieda tiegħu fid-dinja. Inkantaw flimkien minn fuq il-fuljett tal-kant nofrulek mulejja. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej mildejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu ħatiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Xerret mulej il-barka tal-Ispirtu tiegħek fuq l-offerti li ġibna quddiemek u għejn lill-Knisja tiegħek biex turi f'dawl qawwi lid-dinja kollha il-verità tal-misteru tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nissoħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax jent biex ittemm il-misteru tal-għid, illum oġbok tagħti l-Ispirtu Santu lil dawk li għamilthom wolijiet adottivi tiegħek u saħibthom ma' ibnek il-waħdini
u l-Ispirtu Santu fil-bidu tal-Knisja tal-ġnus kollha biex jarfu lill-Alla u waqqat f'xirka waħda il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħajl ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla, ħal-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej, aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u t-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, bratti l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk
lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissieħbu fil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li ju jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt tal-magħżulin tiegħek mal-biex nimqazzar Alla Marija, mal-arus kastismu tagħha San Giusepp, mal-Apostlu il-Martri Glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qadej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet u ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bit-tieba it-talb ix-xewqat ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Għadir Misser ħanin li dak kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għadhom koll li ħallew dil-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu biex ikoll flimkien itax u għaddejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għandna bżonn tal-Ispirtu Qaddis. Dal-waqt ser nirċievu lil Ġesu fl-Ewkaristija. Ġesu fina jimlina bl-Ispirtu Qaddis tiegħu. Ejjew nemmnu. Illi fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija aħna nieħdu fina. Jgħix fina l-Ispirtu Qaddis. Ejjew nemmnu li maħniex niċċelebraw sempliċement tifkira ta' xi ħaġa li ġrat fil-passat. Ejjew nemmnu li issa stess l-Ispirtu jiġi fina u jiġi fina kull darba li aħna niċċelebraw l-Ewkaristija u nieħdu sem fl-ikla qaddisa. Inroddu ħajr lill-Missier tagħna għal dan kollu billi nkantaw flimkien. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħirsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek
inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa fuq il-ħtija tagħna, ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Nersqu l-artal bil-ġabra biex nirċievu l-ikel tal-ħajja tagħna. L-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jiena li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Inkantaw flimkien minn fuq il-fuljet tat-talb Anima Christi.
naqbdu flimkien il-fuljett li hemm imqassam fuq is-siġġu u flimkien nitolbu l-Veni Creator, vers l-Isqof Anton u vers miegħi. Spirtu għaddejs li ħlaqtna, ejja lil moħda u lilna, imla bil-grazzja tiegħek il-qlub li jint ħlaqtilna. Int l-akbar don ta' Alla li tieqaf dejjem magħna, għajn ħajja nar imħabba u qawwa tar-ruħ tagħna. Int qassam 7 doni, int lejt il-leminija tal-missier minnu mwiet fik blerf lil-sna monija. Ixel id-dawl is-sensi, kebes il-lub li mħabba u saħħaħ dan ġissimna mill-mart li fih jitrabba. Bot minna żom lill-ladu, lilna fis-sliem ħenjejn, mexxina jint biex nibqgħu mid-deni meħlusin. Għamel insiru nafu bik l-missier u l-ibnu li fik spiritu li tqaddes blanif u dejjem nemnu. Flimkien, glorja il-missier lill-liben li qam minn bejn l-imwiet, l-Spiritu faraġ tagħna għal dejjem fis-smewiet. Amen. Nitolbu. Għamel mulej li jitqarbina li għamilna tiswilna ta' ġejt. Billi tħeġġiġna dejjem iżjed b'dak l-Ispirtu li jent b'mod tal-għaġeb sawwabt fuq l-apostli tiegħek bi Kristu sidna. Amen. Jiena nixtieq verament nirringrazzja lil daw kollha li organizzaw din il-verja tal-lejla l-Kummissjoni Liturġika, lis-saċerdoti li jipparteċipaw, grazzi mill-qalb, naf li kulħadd kellu l-impenji tiegħu fil-parroċċja. U nirringrazzja lilkom il-koll li joġobkom tiġu b'mod speċjali dawk il-familji bit-tfal iż-żgħar. Kemm xi ħaġa sabiħa li niltaqgħu ninġabru flimkien id-djoċesi kollha biex nitolbu. Grazzi mill-qalb, grazzi wkoll lill-tekniċi li preparaw kif ukoll lill-kor li anima din iċ-ċelebrazzjoni. Ma jistax jonqos li f'dan il-lejl qaddis ma jiftakrux fil-figura ta' Marija Omm il-Knisja li kienet miġbura flimkien mal-apostli jistennew il-miġ tal-Ispiritu Santu. Waqt li ċelebrant jinċensa ġbija tal-Madonna inkantaw flimkien ir-Reġina Ċeli. Reġina Ċeli. Il-mulej ma'kom. Mijek ukoll. Alla missier id-dawl li llum oġbu jdawwa lid-dixxiepli bl-Ispirtu Santu li sawwab fuqhom, jagħtikom lena tal-barka tiegħu u jkatrilkom dejjem id-doni tal-Ispirtu Santu. Amen. In-nar tal-għaġeb li der fuq id-dixxiepli bil-qawwa tiegħu inaddafkom minn kull ħażen u jimliekom bid-dija tad-dawl tiegħu. Amen. Dak li ġabar flimkien il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda, iwettaqkom sal-aħħar fl-istess fidi biex bija tiksbu kull ma qegħdin tittamaw. Amen. Amen. U jiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja, inroddu ħajr lill-Alla, alleluja, alleluja. Inkantaw flimkien. Tawwa il-Mughni
Min jista' jagħti daqqatit biex jiżżarma l-artal, l-għajnuna tagħkom hija apprezzata. Grazzi.